F'dawn l-aħħar xhur kien hemm tnaqqis sostanzjali fil-lista ta' stennija fis-servizzi psikoloġiċi li jingħataw it-tfal. Illum il-ġurnata l-lista ta' stennija għas-servizz ta' Child Development Assessment Unit hija ta' 7 ġimgħat. Dan meta fl-2013 il-lista ta' stennija kienet ta' 18-il xahar. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li din hija parti mill-ħidma tal-Gvern li jikkontrolla l-listi ta' stennija. Sibna waiting list twal fil-qasam tas-saħħa fl-oqsma kollha, fl-outpatients, fl-operazzjonijiet, fl-MRIs. U dana naturalment aħna ħadna għalina ma kienx aċċettabbli u bdejna mal-ewwel naħdmu biex innaqsu. Ma tfadal ħafna x'nagħmlu, però niżlin f'affarijiet ta' operazzjonijiet, niżlin l-MRIs. U sibna wkoll lista ta' stennija ta' madwar sentej biex tfal jaraw psychologist fis-CDAU. Hemmhekk ukoll għalina ma kienx aċċettabbli u permezz ta' ħidma ġdida b'management u sistemi ta' management ġodda. U grazzi ħafna psychologists minn sentej niżilna l-lista għal anqas minn xahrejn. Il-Gvern irnexxielu jnaqqas il-listi ta' stennija minkejja li fl-2015 ġew assessjati 3564 każ ġdid. Il-Child Development Assessment Unit joffri servizzi mediċi fosthom servizzi ta' psikologu u ta' terapisti oħra. Każijiet li jitrattaw tfal li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn sena u 16-il sena. Għaldaqstant b'lista ta' stennija iżgħar aktar tfal jistgħu jibbenefikaw mis-servizzi li joffri l-Gvern minflok ma jagħmlu użu ta' dawk fil-privat. Dana jfisser li familja li għandha problema u għandha bżonn li t-tifel jara psychologist issa jagħmlu mis-servizz tal-Gvern mingħajr dawn minn żejjed.